Il-problema ewlenija fil-Partit Nazzjonalista ili jonqos milli jeċita, jispira u jassigura li n-nies xi darba kapaċi joffri ħajja aħjar u aktar serena. Din kienet il-fehma tal-editorjal tal-gazzetta MaltaToday fl-aħħar ħarġa tagħha tal-ħadd, fejn indikat li l-konflitti u l-qasmiet interni li jitfaċċaw minn żmien għal ieħor għadhom il-kawża ewlenija li l-Partit Nazzjonalista baqa' qatt ma ħarruh wara r-raba' kap fl-aħħar 12-il sena. Il-gazzetta indipendenti tisħaq li tal-sitwazzjoni qed wassal ukoll biex id-deputati fl-Oppożizzjoni jħossu li jistgħu jagħmlu jiddettaw l-aġenda tal-partit b'dikjarazzjonijiet pubbliċi inkluż fil-midja soċjali fejn jindikawn li l-vapur qed jitmexxa minn iżjed minn kaptan wieħed. Tali ċirkostanzi waslu għall attakki insensati fil-pubbliku bejn il-fazzjonijiet li jeżistu, partikolarment dik tal-estremisti tal-establishment li llum jiddominaw lill-Partit Nazzjonalista u jmexxu lil kap Bernard Gregg minn imnieħru u dik tal-ex kap Adrian Delija. Il-MaltaToday tissokta fl-editorjal li l-messaġġ li qed jinbagħat lill-elettorat u li l-Partit Nazzjonalista ma jistax jiġi fdat biex jiggverna lilu nnifsu aħseb wara l-pajjiż. U biex tkompli taxxaw tagħmel l-affarijiet għar, il-fiduċja f'Bernard Gregg komplet tinxtorob. Dan skont il-gazzetta juri biss il-partit fl-Oppożizzjoni lanqas għandu skop ċar u lanqas storja li tikkonvinċi lin-nies jistgħu jkunu aħjar bih fil-Gvern anke tmexxija tiegħu ma taspirax tama. F'rapport fuq l-ewwel faċċata tagħha l-gazzetta wkoll tikkwota żewġ deputati tal-Oppożizzjoni li xtaqu jibqgħu anonimi għal raġunijiet ovvji u anke sorsi oħrajn minn dan il-Partit Nazzjonalista li wkoll indikaw is-sensazzjoni ta' tieħ il-qalb li jeżisti attwalment. Is-sorsi tal-gazzetta enfasizzaw li nuqqas ta' strateġija biex jitwassal il-messaġġ u l-qasma interna wkoll kienu problemi serji li qed jankraw lill-Partit Nazzjonalista fejn hu. Dan is-sentiment kien aktar imsaħħaħ tennet il-gazzetta mill-fatt bl-attakki minn ħatem Beppe Fenekadami Kevin Kassar fuq id-deputat kellim għal Għawdex Alex Borg li l-ħadd stess reġa' żied id-doża tiegħu wara li għajru żiemel ta' Trojja. F'dan ir-rigward is-sorsi enfasizzaw ukoll li Bernard Gregg baqa' qatt ma sab il-kaptu tas-sitwazzjoni kemm ilu jmexxi fl-aħħar 5 snin, waqt li l-partit baqa' jitlef il-kredibilità b'riżultat tal-assoċjazzjoni intrinsika tiegħu mal-għaqda estremista Repubblika u l-eks deputat Jason Azzopardi li biex taxxa baqa' jingħata l-ispazju kollu fuq il-midja nazzjonalista, partikolarment Net TV. Dan kollu kien ukoll rifless f'editorjal ieħor tal-ħadd ironikament fuq il-Gazzetta Uffiċjali Nazzjonalista għall-mument fejn l-editur Joe Mikallef ħeġġeġ għall-appoġġ intern li tmexxija ta' Bernard Gregg. Fil-fehma intitolata Npoġġu dejna fuq il-moħħriet u naraw li ma naqbdux saqajna fih, Mikallef jikteb li jeħtieġ ikun hemm sostenn u mhux tfixkil għal kapu tmexxija tiegħu. Fl-istess ħin li indirettament jikkonferma s-sitwazzjoni disprata li jinsab fiha l-partit, bl-oppożizzjoni mill-fazzjonijiet u anke tieħ il-qalb fost in-nazzjonalisti, l-editorjali tenni li rridu niġbdu ħabel wieħed u fl-istess direzzjoni, irridu nagħtu sostenn li tmexxija tal-partit f'data fidejn Bernard Gregg. Kull imbottatura hi mhux biss neċessarja u meħtieġa, iżda bil-ftit minn kull minnu ġenwin iva l-partit jista' jasal, jisħaq l-editorjal ta' il-mument.